Illum il-programm ħajgħidhem ftit differenti, għaliex ħadd naraw tipi differenti ta' flooring u ħadd naraw jekk hu mhix sostenibbli jew inkella li. U x'jiddependi s-sostenibilità jekk il-materjal minnu nnifsu jista' jiġi qisu ġdid kull darba. Jekk il-materjal huwiex riċiklabbli la darba wieħed jiddeċiedi li jiddisponi minnu. Jekk il-materjal ġiex immanifatturat b'responsabilità. X'tip ta' trasport uża l-materjal biex jasalha Malta? Kemm il-materjal huwa tossiku? Kemm il-materjal jirrikjed maintenance u l-life cycle tiegħu? Jiġifieri kemm idu miservi? Dawk huma l-kriterji li se nkunu qed naħdmu fuqhom. Issa tlaqna għall-ewwel kandidat, il-magnet flooring. Fidi bħalis sandi l-aktar sistema eċitanti għall-art, il-magnetic flooring. Din il-maduma teħel mar art b'sistema ta' kalamita. U allura tfisser li fil-waqt li hija faċli ħafna biex taqlaħħa u tpoġġiha, meta tgħaddi minn fuqha ma titħarrikx. U allura, x'inhu huma l-vantaġġi tal-magnetic flooring? Numru wieħed, peress li l-magnetic flooring u faċli biex twaħlu, mhux se jkollok bżonn ħaddiema biex weħluh, tista' twaħlu inti stess u f'qasir ħin. Importanti li tara l-art tkun lixxa u nadifa u li qabel ma tagħmlu ikun hemm l-underlay u mbagħad tweħel l-magnetic flooring. Il-maduma teħel mill-ewwel bis-sistema tal-kalamita li jkollha fuq wara. Kif qed intaraw jiena qed jirnexxi li nwaħħal il-madum mingħajr l-ebda nkwitta xejn. Għalhekk huwa verament faċli biex tweħlu l-madum u lanqas biss taqlaħ miċċ, mhux bħal madum ieħor li ssib fis-suq. Mhux se jagħmel ħsara u tista' tiġi mweħla fuq l-art li għandek preżenti bħalissa, bħal meta nagħmel hawnhekk. U jekk pereżempju inti rid taqla waħda minn dawn il-magnetic flooring u twekkilha f'post ieħor fejn tixtieq, tista' tagħmilha wkoll għaliex dan jinqala faċilment u tista' tweħlu fejn trid. Is-surface kif qed intaraw huwa magħmul anti-slip, jiġifieri fuq bilkemm jirnexxilek tiżloq ma jirnexxilekx teħel sieqek. Huwa magħmul ukoll għall-ambjent Malti li huwa undus. L-art tal-magnetic flooring tintmesaħ verament. Mod faċli tista' tuża jew vacuum cleaner jew inkella biċċa klott u timsaħ l-art bħalma taħsel l-art normali insomma, titmesaħ faċilment. Il-magnetic flooring bħalma għattilkom qabel jeħel fuq il-madum preżenti li jkollok. U għalhekk verament huwa eco-friendly għax m'għandekx għal fejn toqgħod taqla l-madum teħli dak il-materjal biex tweħħel materjal ieħor. Le, tħalli dak il-materjal li jkollok u tweħħel il-magnetic flooring fuq. Issa bħala stili hemm tipi differenti u dan jiddependi minnek skont it-toma personali tiegħek. Fost diversi kuluri differenti ta' injam bħal oak, walnut, pine, kif ukoll diversi stili ta' ġebla bħal zinc, grey cement, grey cloud u oħrajn. Allura dan il-magnetic flooring jista' jiġi applikat fejn tixtieq inti. Ngħidu aħna għad-dar tiegħek għall-uffiċċju kif ukoll ideali ħafna stabilenti bħal bars, restaurants, kejjel, lobby rooms, gyms u oħrajn. Il-magnetic flooring jagħti bilanċ perfett bejn l-iżbuħija, il-prattiċità, il-kwalità u l-innovazzjoni. Però l-mistoqsija hi. Il-magnetic flooring jagħmel ħażin mal-pacemakers, credit cards jew inkella electronics. Assolutament le. Wara tfittxija li għamilt online, sibt li għalkemm dan il-magnetic flooring fih il-kalamita, din il-kalamita ma tagħmilx ħsara ma dawn l-affarijiet li għadni kemm insemmi. X'għandu kontra, il-materjal li jkun se jintrema mhuwiex dejjem riċiklabbli u apparti minn hekk dan il-materjal mhuwiex magħmul hawn Malta l-magnetic flooring u għalhekk sakemm jasal hawn Malta se jinvolvi t-trasport. Imma fil-pożittiv dan idum ħafna ħafna snin, ġifieri tagħmlu darba u jagħmel ħafna snin għandek.